L-intervista se tiġi wasla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Antonello Bella jisselmilkom u jilqakom għat 32 program mis-sensiela l-intervista. L-lum bdejna ftit tard ukoll minħabba li kellna tluħ tal-polots tal-UEFA Champions League għal daqstant ukoll niskuża ruħi li kellna dan id-dew minn qasir bis kan nippreparaw xi grafiċi u għal daqstant issa nistgħu ngħidu qegħdin lesti biex nibdew mela ftit tal-ħinilu kellna l-tluħ tal-polots fazi tal-gruppi tal-UEFA Champions League u mija il-lejla fuq il-panel kif qegħdin tara u għandna 3 klab oħra ġodda li qegħdin jirrappreżentaw lil dawn il-klabs segwenti. Fin-naħa tisfel fuq ix-xelluk għandna lil Damien Attard li huwa membru ta' Real Madrid Supporters Club Malta. Fin-naħa ta' isfel fuq il-lemin għandna lil Chris Mikallef fisem il-Chelsea Supporters Club Malta. Uħdejja fuq il-naħa ta' fuq il-lemin għandna l-segretarju tal-Bayern Munich Supporters Club, is-Sur Patrick Paċ, li nixtieq minn issa nirringrazzjahom tal-li oġobhom jaċċettaw l-istedina li jattendu għall-programm tagħna il-lejla. Infakkar lilkom ukoll jekk tridu tuna xi kummenti intom tistgħu tagħmlu dan billi ssibu il-sezzjoni tal-kummenti li għandna fuq ix-xandira tal-lejla u tħallu domandi li għandkom lejn il-3 mistednin illi għandna appuntu l-lejla. Biss qabel ma nibdew tajjeb illi nagħtu wkoll ħarsa lejn il-gruppi illi telgħu ftit tal-ħinilu ġewwa Istanbul, blajnuna wkoll tal-grafika li ser intellalkom. Fi grupp għandna lil Manchester City, Paris Saint-Germain, Red Bull Leipzig u Club Bruges. Fi grupp B għandna mbagħad l-Atletico Madrid, Liverpool FC, Porto u Milan. Fi grupp C, Sporting Lisbona, Borussia Dortmund, Ajax u Besiktas. Fi grupp D għandna l-Inter, Real Madrid, Shakhtar Donetsk u id-debuttanti li ġejjin mill-Moldavja, Sheriff Tiraspol. Fi grupp E għandna l-Bayern Munich, Barcellona, Benfica u Dynamo Kiev. Fi grupp F għandna il-Villarreal, Manchester United, Atalanta u Young Boys. Grupp G għandna Champions ta' Franza, Lille, Sevilla, Red Bull Salzburg u Wolfsburg. Fil-waqt illi fi grupp H għandna il-Holders Chelsea, għandna mbagħad il-Juventus, id-Zenit u t-tim Żvedista Malmo. Nibdew issa billi nitkellmu naqra mal-mistednin tagħna għal daqstant nibda bik Chris l-ewwel nett grazzi tal-li attendejt il-programm tal-lejla xira illu wkoll nibdew billi nitkellmu ftit ma' tim champion tal-Ewropa. Ħansaqsikom domanda ġenerali fuq it-tim tagħkom u l-aspettativa għal dis-sena mbagħad niddiskutu il-gruppi per se. Mela Chris, matul is-sajf Chelsea għamiltu akkwist wieħed imma għamiltu akkwist importanti fil-forma ta' Romelu Lukaku. Taħseb illi bis-saħħa ta' Big Rom verament issa l-Blues għandkom biex tiġġieldu sew fuq il-front domestiku kif ukoll fuq dak Ewropew? Naħseb li sena l-oħra deret ċara li kellna bżonn striker tipo Drogba jew Costa palma kellna. U fl-ewwel logħba li lab, s'istunna logħba li lab dil-ġimgħa diġà deret id-differenza li n-nuqqas li kellna. Werner għalija kien tajjeb u joġobni u kien involut iktar player fil-goals imma l-finishing tiegħu ma kien iċċem. Imma naħseb hekk. Having said this, illum jisna kwistajna defensuri ieħor tas-Seville, jiġifieri probabbilment ħajkonna ġiex akkwisti mhux Lukaku. Ma Lukaku naħseb kienet il-pedina n-nieqsa. Laqgħet nitkellmu fuq Chelsea tajjeb ngħidu wkoll illi fl-unuri li ġew mogħtija waqt it-tluħ tal-Polozz il-Blues
kaxkru nistgħu ngħidu hekk 4 mis-6 luri disponibbli dan għaliex il-gowler tas-sena ingħata lill-gowler ta' Chelsea Edward Mendy, Ruben Dias ta' Manchester City rebaħ il-difensur tas-sena, il-midfielder kien N'Golo Kante ta' Chelsea fil-waqt li Erling Haaland ta' Borussia Dortmund rebaħ l-attakkant tas-sena. Il-coach ġi moti il-Thomas Tuchel fil-waqt li l-plejer tas-sena ġiet moti lil Jorginho, il-midfielder li kien ukoll strumentali fil-rebħ tal-Italja f'Euro 2020. Kellna wkoll l-onuri tan-nisa li daw tkaxkru mill-tim ta' Barcellona, il-gowler Sandra Panios, il-difensur Irene Paredes, l-attakkant Jennifer Hermoso, il-coach Luis Cortes fil-waqt li l-midfielder Alexia Putellas rebħet il-midfielder ta' sena kif ukoll l-aqwa plejer ta' sena dan ukoll għal dovurer ta' Krona Kansellem ukoll fil-Bjanko li diġà batilna messaġġ bin-numru 13 naħseb li huwa parti ta' Real Madrid u lil James Seidel li d-domanda tiegħu ser nagħmlu ilu iżjed tard matul il-programm. Neġu issa biex nitkellmu fuq il-grupp H Chris, il-grupp li fih ser ikun hemm Chelsea. Ser tiltaqgħu ma' Juventus li bħal dejjem dawna ifittxu li jirbħu din il-kompetizzjoni din id-darba se jkun qed jippruvaw għas-26 sena. Biss hemm żewġ avversari bħal Zenit u Malmo li speċjalment meta wieħed jilab għandhom jista' jkun li minn barra it-tim isib ukoll il-kundizzjonijiet klimatiċi. X'taħseb li ser ikunu d-diffikultajiet Chris li tistgħu issibu f'dan il-grupp? Jena personalment kif rajt il-polot, nkun onest, ħadd gost. Għaxa betajna timijiet kbar ġifieri hekk. Li nista' nara li Zenit il-problema ġemment dejjem tkun meta tmur daqshekk il-bot, il-vjaġġ twil u kollox. U barra għandek iċ-ċansi skont jekk tilabhom kmieni away mhix problema il-klima. Ma mbagħad jekk tilab iktar tard tista' tkun problema. Imma bħala Polots ma nistgħux ingegru l-Juventus mhuwiex it-tim li kien sentejn 3 snin ilu, la volja issa reġa' mar lura Allegri u naħseb jien ħajkun hemm suċċess. Jidher li jridu jeħilsu minn Ronaldo, allura dak pedina importanti għalihom jiġifieri hekk. Le, li sedat kienet wisq aħjar u naħseb jiena is-supporters ta' Chelsea kuntenti b'din id-draw bit-tim li għandna ngħaddu u nirbħu l-grupp. Jiena laqgħet insemmu l-Ronaldo li semmejt inti waħan li ndaħħal ukoll ftit fid-diskussjoni lil dejjem minħabba li Ronaldo kien ex-plejer ta' Real għalkemm nixtieq nuħu round minn kulħadd iva jew le. Juventus apparentement qed jitolbu s-somma ta' 30 miljun għal Ronaldo li jien ma nafx taħsbu intom vera li għandu 36, risaq lejn is-37, imma 30 miljun qed naraw naqra ftit jiena. X'inhi l-opinjoni tagħkom? Sena waħda tfadallu fil-kontratt, ġifieri. Eżatt. Però għal fatt li għandu ħafna x'joffri Chris. Jien għalija inqas minn 50,000 huwa prezz redikolu fuq Ronaldo. Patrick. Le ma naqbilx fis-sens mhux għax mhux plejer kbir imma 36 darak jiġi injury taf inti iktar ma tikber iktar l-injuries ma tirkuprax minnhom. Titqis li fadal sena mill-kuntratt, ġifieri dan is-sena d-dieħla jkun b'xejn u jkollu 37. Ġifieri naħseb hemm bilanċ li qed jitolbu 30 miljun qed ikunu raġonevoli għal kemm l-ebda plejer ma jiswa 30 miljun meta fadallu sena, ma qed nitkellmu fuq Ronaldo, ġifieri li huwa wieħed mit-top li qatt kellna m'għandu l-età kontrih. Ġifieri jien naħseb hemm bilanċ li 30 jirrifletti anzi għax huwa Ronaldo. Imma biex tmur tħallas iktar minn 30 miljun fuq plejer ta' 36 għandek riski kbar li inti spiċċa tingidem. Biex intikom eżempju, il-Bayern kienu ħajjeħdu lil Sané 9 miljun, mbagħad weġġa, mbagħad ġiet il-Covid u spiċċaw ħadu 40 miljun, iżda dak huwa jirrifletti s-suq. Jiġifieri issa ħalli għalli ma tantx qed jilgħab tajjeb ukoll ta' ġifieri naħseb ta' 40 miljun qed jilgħab mhux ta' 9 miljun. Imma hemm ħafna illum il-finanzi saru importantissimi li tibbilanċjhom
Allora allora m'hemmx naħseb illi qiegħed tajjeb il-prezz. Jekk Kont hawn l-istampa Ingliża illum hija li l-Juventus at all cost iridu jeħilsu minnu u minn li kif kienu qed jitkellmu u l-City ħajoħduh xejn. Jekk joħduh ħajoħduh xejn għax qastant jiffittja fit-tim tagħhom. Jekk hawn xi partitari tal-Juventus nixtieq nisma' naqra tagħhom rigward dana il-prezz ta' Ronaldo kemm jidher li l-Penil issa qed taqbel li biex nuża l-klim ta' Damien inqas minn 50 miljun huwa prezz ta' bil-ħaq redikolu. Damien ħaniġi għalik l-ewwel nett insellimlek u merħba fil-programm l-intervista. F'deċiżjoni li jiena nħoss li kienet naqra sorpriża Carlo Ancelotti, il-coach li takom id-10 lura fl-2014, jerġa' jinsab lura fis-Santiago Bernabeu fil-waqt li minant Bayern Munich intom ħattu lil David Alaba, id-difensur Awstrijak. Min-naħa l-oħra tliftu żewġ difensuri importanti bħal Rafael Varane u l-kaptan storiku tagħkom Sergio Ramos. Taħseb illi b'dawn il-mossi it-tim tar-Real is-saħħaħ jew id-dajjef? Bħala coach naħseb ħan is-saħħu. Der li Zidane kien għajja, kien jisum xebba lejn l-aħħar, fil-fatt anka kontra Chelsea, jiena Chelsea semi-final meta labnewej, naħseb kien tort tattikament minnaħat ta' Zidane li tlifna l-logħba kif tlifnija. Rigward Alaba ġib xejn, nemmen l-ħajswina, imma innuqqas ta' Ramos u Varane flimkien ser inħossu żgur fuq wara. Is-season liħor kellna l-Militaw daħal tajjeb, meta kien hemm Ramos injured, Nacho jagħti qalbu u fuq qoddim hemm Mbappé bħalissa. Id-daqqat Mbappé. Tieħduh jew lex taħseb? Il-Paris Saint-Germain irrifjutaw offerta ta' 160 miljun dil-ġimgħa. Il-kwestjoni tik-tak. Naħseb kulħadd sema biha dil-ġimgħa, tik-tak. Ġej sejjer, ma nafux se jiġri, jekk jitlaq xejn is-sena d-dieħla. Leonardo llum qal li ma jikkonsidrawx ibijawh inqas milli xtrawh u mid-dera xtrawh 140 miljon u jekk ibijawh iridu jtuhom 35 miljon oħra, ġifieri huma ħajjiswihom 175 miljon. U l-offerta ta' Real kienet xi 10 miljon short. 180 l-offerta. Bil-figura li semmaw jista' jkun li kienu stazzjon Ingliż ma jista' jkun in sterling, jiġifieri ma Jiena smajt li 160 kienet l-offerta Volderi hemmhekk qegħdin. Fil-fatt qed nitkellmu wkoll fuq is-suq ta' trasferiment għandna wkoll xi kumenti mingħand xi segwaċ qed jaraw il-programm Brady Buġejja fil-fema tiegħi naħseb li Ronaldo lura l-kwistjoni Ronaldo xort tbaqalu xi joffri għal futbol Ewropew jekk Manchester City jirnexxielhom jieħduh mela jekk Manchester City jirnexxielhom jieħduh żgur ħajjejnhom niftakru li meta fl-aħħar staġun rebħu l-kampjonat it-top scorer kien Gundogan bi 13 gowl bħala parti tal-United hija weġa kbira li taraħ bil-flok tas-City biex nistennew naraw. Ronaldo għadu validu u garanzija sikura ta' goals. Fil-Bianco jaqbel tista' tgħid mal-Penil li il-prezz għandu jkun imqar ta' 50 miljun bi 30 miljun dan huwa bargain. Fuq grupp C, grupp li involvi l-Inter u Real Madrid, Damien, ħan nitkellmu fit-tieni parti tal-programm il għaliex ukoll nixtieq li nagħmlu naqra dibattitu żerrina u inti fuq dana il-grupp. Biss Patrick ħan iġi għalik issa, merħba lura fil-programm intervista u grazzi tal-li mill-ġdid qed terġa' tkun magħna. Meta niġu biex nitkellmu fuq Bayern Munich, jiena nħoss li din ser tkun era ġdida likom taħt il-coach żagħżugħ Julian Nagelsmann. X'għandu wieħed jistenna mit-tmexxija ta' dan il-coach promettenti? Nagelsmann huwa għalkemm għadu żgħir 34 years ta' kull mandu
huwa coach stabbilit il-Ġermanja għax beda żgħir, kien plejer weġġa dana mbagħad daħal mill-ewwel fil-coaching u għamel suċċess kull fejn mar. Huwa coach li huwa Bavarjan, ġifieri mill-post, huwa supporter ukoll minn qalb kbira tal-Bayern, ġifieri qiegħed verament f'postu. Ma jfissirx li huwa garanzija ta' suċċess. Però ħawa over team illi Hansi Flick raġa ġabu up and running, ġifieri u ifimni hemm l-elementi kollha biex jagħmel suċċess fil-Ġermanja żgur. Meta nitkellmu mbagħad għal competition li kwalunkwe klabb kbir jimmir aktar mill-lig nazzjonali li huwa Champions League, bħalma nafu l-kompetizzjoni hija kbira ħafna. Biex intek eżempju fuq Chelsea s-sena ta' qabel inqalgħu mal-Bayern 3-1 u 3-0 u 4-1 u wara u s-sena ta' wara, ġifieri naħseb illi qabel ma bdew il-Champions League tas-sena l-oħra Chelsea ma kinux kwotati, imma kienu tim żagħżugħ, saru ċerti akkwisti, ġabu coach bravissimu, mhux biss Ġermaniż imma għax huwa bravissimu u kellu l-esperjenza u ħadu rebħuha. Ġifieri biex tirbaħ il-kompetizzjoni irid ikollok organizzazzjoni tajba ħafna u l-fortuna tittejnek ukoll. Ġifieri Nagelsmann jiena naħseb illi with a little luck nistgħu navvanzaw, imma dik li timmira li tajt illi kemm hemm ċans neħdu Champions League naħseb illi miftuħa bejn xi 4 timijiet. Il-Paris Saint-Germain huma hot favorites minħabba l-financial fair play tagħhom ma jeżistix kont kif jaħsbu ħafna. Fuq il-Paris Saint-Germain se nitkellmu fit-tieni parti tal-programm, Patrick, skużani. All right. Imma somma tfajtilhom l-ewwel botta. Eżattament, interrompejtek biss lura l-Bayern Munich. Il-grupp li għandkom, grupp E, ser jara l-Bayern tiltaqa' ma' Barcellona, Benfica u Dynamo Kiev. Fl-opinjoni tiegħi naħseb illi huwa grupp l-iktar interessanti li ser jipprovdi spettaklu, x'taħseb? Żgur abbordabbli imma fl-istess ħin hemm ħafna mini. Il-Barcellona għandhom xi pattu għax l-aħħar li ntqajna bħalma jaf kulħadd 8-2 kienet l-ar telfa li qatt ħadu kemm ilhom fil-competition, ġifieri u allura għandhom something to prove jgħidu l-Ingliżi li issa rkupraw. Però ma naħsibx li huma l-Barcellona ta' qabel, ġifieri xorta naħseb illi mhumiex dak il-forza li kienu ħasa 3 snin ilu żgur. Ma ninsewx li din ħadkun l-ewwel Barcellona mingħajr Lionel Messi, Ukoll. Xorta naħseb illi għandhom jgħaddu ta' ġifieri nħossi li xorta għandhom jgħaddu l-grupp mal-Bayern, però Benfica ma tistax tarmihom. U d-Dinamo Kiev, speċjalment away, meta tilgħab hemmhekk l-Ukrajina jafu jtelfu l-punti, jiġifieri jiena nemmen li tilab ma' min tilab da Champions League tittuħu l-lobit ħafna bis-serjetà u bekk iġib ir-riżultati għax m'hemm ħadd li mhu kapaċi jisraqlek xi punt jew saħansitra jirbaħlek. Ġifieri jekk ikunu konċentrati naħseb il-Bayern u l-Barcellona għandhom jgħaddu. Però il-Benfica ma narmihomx biex jisirqu xi rebħa l-ewwel hemm. Allura ngħidu bejt lieta, ngħidu bejt lieta. Grazzi Patrick, il-ħin litteralment tar, għal daqstant tajb li jissa mmorru l-blok qasir ta' reklami jibqgħu magħna illa li xid-dibattitu ikompli wara dawn. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. L-istaġun tal-futbol reġa' magħna u dan ifisser li l-logħba popolari FIFA 22 waslet biex terġa' toħroġ. Kull min ta' quddiem biex takkwista l-logħba uffiċjali tal-futbol għal PlayStation, Xbox jew Switch u ħalli l-ordni tiegħek ma' Game Breaker. Game Breaker, l-aqwa logħob u aċċessorji tal-PlayStation, Xbox jew Switch.
Lily's Health and Beauty, għall-aqwa prodotti ta' nutrizzjoni, make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna ta' Lily's Health and Beauty fuq Facebook għal insiet informazzjoni. Merħba lura t-tieni parti tal-programm l-intervista, l-programm ta' diskussjoni li kull nhar ta' ħamis Antonello Sports Blog itella fejn dejjem niddiskutu diversi temi sportivi differenti. Illum qegħdin nitkellmu fuq il-Polots tal-UEFA Champions League li għadhom kemm ittellaw ftit tal-ħin ilu ġewwa Istanbul. Miegħi Antonello Bela llejla għandna lil Damien Attard f'isem il-Real Madrid Supporters Club Malta, Chris Mikallef li qed jirrappreżenta Chelsea Supporters Club Malta u Patrick Paċ li qiegħed hawnhekk f'isem il-klabb lokali tal-Bayern Munich. Nfakkarkom ukoll jekk tridu tuna xi kummenti fuq il-Polots jew għandkom xi domanda li tixtiequ issaqsu lill-mistednin li għandna magħna llejla, intom tistgħu tagħmlu dan billi tħallu l-kummenti tagħkom fis-sezzjoni illi għandna apposta fejn fiha qegħdin taraw ix-xandira tal-lejla. Għandna kumment ieħor minn fil-bjanko fil-fatt illi qed jgħid fuq wara Iva Batuti wara li jitlifna lil Ramos u Varan qed nassumi li dan parti ta' Real Madrid. Iżda Nacho u Militaw labu tajb ħafna flimkien. Nemmen li Ancelotti jekk idawwar lil Mendy bħala difensur ċentrali meta jerġa' jirritorna jidher ukoll dan is-segwaċi spettatur qed jgħidilna li b'Ancelotti għandu fiduċja li Real jistgħu jikkompetu. Fl-ar tagħhom is-sena l-oħra waslu semi-final u ma narax għaliex ma nerġgħux naslu. U appuntu issa ser nintroduċu is-suġġett li jmiss li huwa is-suġġett li rigwarda grupp C, jiġifieri Inter u Real Madrid, iż-żewġ timijiet illi ġew flimkien ma' Shakhtar Donetsk u ma' debuttanti Sheriff Tiraspol. Hawnhekk nixtieq illi nitlob lil kulħadd ħanuża terminu jaħfir li ftit għaliex parzjalment se ninżal kappell ta' ġurnalist u ser nilbes dak ta' partitarju tal-Inter fejn l-ewwel se ngħid tiegħi x'naħseb fuq il-grupp, ovvjament mill-lenti tal-Inter u mbagħad nitlob lil Damien biex jirribatti ukoll min-naħa ta' partitarju ta' Real Madrid. Mela, is-sena l-oħra, meta telgħu il-Polots, kont għamil dik il-famuża storja li għadha tidwi sallum il-ġurnata fuq ħafna forums ġibu lir-Real. Din is-sena nażel li ma nkunx daqshekk arroganti u ngħid nistennew u naraw. Jidher li għandna l-istess grupp tas-sena li għaddiet taqta' ix-Sheriff Tiraspol biss l-elementi huma kompletament differenti. Fejn is-sena l-oħra kien hemm Conte u Lukaku, għall-Inter issa hemm Simone Inzaghi, hemm Dzeko, hemm Correa, jiġifieri hemm Inter kompletament differenti. Nemmen li nistgħu nagħmluha l-Inter mala l-aħħar 16. Jien qed nispera ħanejdu hekk biss ix-Shakhtar Donetsk kapaċitu kloba, De Zerbi huwa coach illi kif anke fil-passat tiegħu ma Sassuolo kemm il-darba ħabbatna. Jiġifieri ħalli ngħid Real Madrid favoriti u Inter u Shakhtar nilagħbu għat-tieni post. Mingħajr ma ninsew li l-istorja tal-Inter dejjem tfakkarna illi meta jiġu ma' xi timijiet bisimhom strambi bħal huma eżempju l-Hapoel Beersheva, dejjem nerazzurri nexxilhom jieħdu dik it-telfa jew jiżolqu u x'tkun xi ħaġa kompromettenti għal daqstant. Naf li forsi tidher redikola ma anki mix-Sheriff Tiraspol il-fatt li għandhom dak li sem ukoll mhux tas-soltu noqgħod naqra attent għal daqstant din id-darba ħankun kawt imma ngħidu li nemmen li għalmenu l-Inter nistgħu niġu t-tieni. Damien, il-kummenti tiegħek fuq dan il-grupp darba mill-lenti tal-Blancos però. Mela, ħankompli ma' ir-ritorn ta' Ancelotti li tagħna d-desima
reġġi lura u tlifna coach li tagħna 3 Champions League konsekuttivi. Nemmen li ħankunu kompetittivi, jo. Ancelotti huwa coach stabilit, kemm mal-Milan, rebaħ fil-Ġermanja, rebaħ Franza wkoll, rebaħ ma' Chelsea. Is-sena l-oħra ġejna mal-Inter ukoll. Nisbal 3-2 u 2-2. Il-grupp għalija miftuħ bejn tlieta kif qed tgħid inti. Ix-Shakhtar tlifna jekk min jisbal home away magħhom is-sena l-oħra. Li tawna logħba speċjalment fl-Ukrajina. Raġuni oħra fejn dan il-grupp ma nistgħux ninjorawh. Tista' tgħid? Eżattament, il-grupp huwa miftuħ. U daw ix-Sheriff debuttanti kull milu klab 24 sena minn 97 ġi founded. Jiena niftakarhom ukoll kienu labu Malta jekk Minister żbaljet ma' Sliema. Ukoll. Ġifieri daw m'għandhom xi tilfu, qegħdin hemm mal-esperjenza wkoll, qegħdin hemm għandhom players biex juru x'joffru biex jiġbdu l-attenzjoni ta' klabs oħra. Dik tittejda wkoll il-players ħajatu minn kollox. Din is-sena Real Madrid ħadd tkun aħjar forsi nerġgħu nirritornaw fil-Bernabeu jekk Alla jrid. Peress li s-sena l-oħra labna fl-Alberto Di Stefano. Nemmen li ħajkun grupp kompetittiv iva. Bejn tlieta. Naħseb nasal biex taqbel miegħek dejjem il-fatt li huwa grupp bejn tlieta anki għaliex kif qed inti wkoll ix-Shakhtar kapaċi jirbħulek. U fil-fatt ukoll għandna kumment minn Antinil brifu fejn Real Madrid jibqgħu Real Madrid minkejja li tilfu lil Varan u lil Ramos. Ħanajtek jekk l-Inter jingranaw nemmen li kapaċi jkollna żewġ logħbiet kompetittivi bejn. Plejeri li ma semmejx inti l-Çalhanoğlu. Eżattament. Imma l-Inter ħajkun tajjeb kif kien fil-weekend l-għadda. Ovvjament issa rridu naraw as we go along, vol diri. U dzeko, il-gols tiegħu nafu xi sarfu. Eżattament, bla ma ninsew ukoll illi ir-Real rridu naraw xi jiġri b'Mbappé u issa l-Inter rridu naraw kif ser jingranaw ukoll taħt it-tmexxija l-ġdida ta' Simone Inzaghi. Moving on, immorru biex nitkellmu naqra fuq grupp ieħor, din id-darba grupp F. Chris, din id-darba ser nkun qed nitkellem miegħek fuq dan il-grupp Manchester United u Villarreal, ir-ripetizzjoni tal-finali tal-UEFA Europa League, magħhom hemm l-Atalanta li nafu kemm huma kapaċi jagħtu logħba lil kulħadd u l-Young Boys li Red Devils labu kontrihom f'din l-istess fażi fl-2018-2019. Id-domanda mhux se nsaqsilek jien l-ewwel waħda imma se jsaqsilek il-segwaċi tagħna James Side fejn qalilna taħsbu li Manchester United jistgħu jpattu ilhom dis-sena lil Villarreal u x'inhuma l-expectations tar Red Devils għal UEFA Champions League ta' din is-sena. Chris, fidejk, qabel ma nsaqsik id-domanda oħra. Jena naħseb li il-United ixur pattu ilhom imma palma rajt il-Villarreal kontra Chelsea għandhom coach ta' esperjenza, ħafna għandu tim tajjeb, tim kompatt, jilab sistema u diffiċli trement. Jena nara ċara li l-United ħajġu l-aħħar dal-grupp. Qed tipprova tniggħes il-partitarjiet għal-United hawn. Le, ħanajlek, le, nixtieqhom jiġu l-aħħar imma it-tielet. It-tielet naċċettaw ukoll. Imma l-Atalanta għali tim nieħu gost naraħ jilabu, tim li jela futbol sabiħ jiskorjaw ħafna goals. L-4 snin l-Atalanta. Ma naħsibx li ħatkun faċli daqshekk imma bit-tim u issa il-plejer ma' il-Borussia Dortmund jismu bħalissa Jadon Sancho. Għandhom il-Varan fuq wara, jiġifieri il-United ħallija dis-sena għandhom tim biex
jispikkaw kemm fil-Champions League, kemm fil-League Nazzjonali. Ħaġa li hemm li Solskjaer mhux manager ta' xi esperjenza kbira, ġifieri ma nafx kemm għadu f'kuntatt ma' Ferguson jew. Ejja ngħidu li fil-big matches Solskjaer għadu qed jiżgarra xi ftit. Eżatt. Kellek kumment fuq l-Atalanta x'interrompejnik ukoll? L-Atalanta f'dawn l-aħħar 4 snin nafu l-forma tagħhom kif kienet. Anka s-sena l-oħra lqajna magħhom ir-Real Madrid fil-round ta' 16. U tawna logħba wkoll. Ġo Bergamo kapaċi jagħtu logħba l kulħadd, Eżatt, Jiġifieri Gasperini. jekk hawn xi partitarji tal-United illi qed jgħidux l-Atalanta nissuġġeri jqogħdu attenti għaliex jiena fil-fema tiegħi vera li neħħrew il-Gollini u il-difensuri ieħor minn għalija Romero, iżda bl-akkwisti ta' Musso u Demira li jien naħseb li s-saħħu anki jistgħu jiddu tagħhom fis-Serje A, kif kont qed nitkellmu l-ġimgħa li għaddiet. Taħsbu Chris li Villarreal u eventwalment United skużawni, Villarreal jew Atalanta jistgħu jaħsdu li l-United jew addirittura tnejn li huma? Definitely, jistgħu jaħdu mhux il-United biss, any team li jilagħbu kontrija. Il-Villarreal jiena rajtu fis-Super League jilagħbu għandhom futbol, ma nistax tgħidlu futbol sabiħ, ma futbol effettiv għax jiddefendu jippruvaw jgħaddu bil-kontra-attakk. Ma ninsewx li Unai Emery għandu wkoll esperjenza fl-Ingilterra, Eżatt, ġifieri. U l-Atalanta li hija tim li jilgħab futbol sabiħ, issa barra dawk il-tilfuġiġ players, il-Romero speċjalment, għamlu xi ġiex akquisti ħadu l-Zappa Costa wkoll. Eżattament. Chelsea. Ġifieri at home, Joe Bergamo definitely ħajatu logħba lil kulħadd. Imma anke away għandhom team, għandhom coach vera joġobni jiena u nista' nara sorpriża, ma on paper il-United by far are the strongest team. Għanna wkoll messaġġ minant Ronald Fsadni li batilna aħbar mill-ħarġet minant Sport Italja illi il-Juventus diġà tħarsu għal post Ronaldo bil-favorit illi hu post il-Portugiż kif mistenni huwa Mauro Icardi ta' Paris Saint-Germain. Jekk tfalli l-affari Icardi, l-alternattivi huma ta' tnejn tal-Arsenal, Aubameyang u Lacazette. Messaġġ oħra wkoll minant Dejzil Tabone li nixtieq ukoll insellimlu Dejzil huwa wkoll wieħed mill-korrispondenti tagħna. Jiena li qed jgħidilnek, jiena naħseb illi din is-sena bl-esperjenza li ġabu u bil-biża li jerġgħu jinqalgħu il-United ser jgħaddu bl-Atalanta jiġu t-tieni u iwaqqgħu il-Villarreal fit-tielet post. Ma ninsewx kemm huwa speċjalista tal-Ewropa League Unai Emery, previżjoni kemm xejn azzardata min-naħa ta' Dejzil, ma nafx hekk forsi tiġiżid xi ħaġa fuqha Chris jew inkella Damien għax ukoll Damien forsi fuq Villarreal jista' jgħidilna xi ħaġa u minħabba ukoll huwa klabb Spanjol. Il-Villarreal narhom tim ta' esperjenza u għandhom talent ukoll. Għandhom il-Moreno quddiem, għandhom talent żagħżugħ fuq wara, Pau Torres, għandhom il-Albiol b'esperjenza. Anka Gowler tajjeb. Fil-fatt kontra Chelsea kellhom Gowler nieqes hekk minn se jisbad kellu jilgħab second keeper. U ma kienx ħażin laqqas. U Emery nafu l-istorja tiegħu bħala coach fl-Ewropa. Le, jiena on paper jidher li United, Villarreal huma tnejn li ħajgħadu, ma għalija l-Atalanta. Jiena naqbel ma Dejzil, naħseb illi jkunu l-United u l-Atalanta li jgħaddu fl-aħħar mill-aħħar. Jiena nieħu gost jekk jgħaddu l-Atalanta għaliex vera tim li nieħu gost ma nsegwi futbol Taljan, ma nsegwix nsegwi futbol Ingliż. Imma meta mlogħba tagħhom nipprova narhom għax jilagħbu futbol sabiħ, eċitanti u dejjem logħba miftuħ, to be honest, ma tafx kif qed tispiċċa, ma il-Villarreal l-esperjenza li għandhom u Emery
specialista fl-Europa League ma tantx naħseb jieħu għos b'dak il-kumment għax għalih preferi jkun fil-Champions League. Having said this, kien fil-final meta kien coach tal-Arsenal kontra Chelsea meta maħnilhom 4-1. Ekku wkoll. Sa dan it-tant għandna wkoll xi riżultati mill-UEFA Conference League. Roma jkwalifikaw għal fażi tal-gruppi b'rebħa ta' 3-0 gols ta' Cristante, Zaniolo u El Shaarawy. Sa dan it-tant ukoll naħseb tiftakruhom it-tim ta' Riga li għaddew anki inġustament minn fuq Hibernians. Illum daw ġew eliminati mit-tim ta' Lincoln Redims ta' Ġibilta. L-iskor finali Lincoln Redims 3 Riga 1. Bħalissa wkoll għaddejja l-logħba ovvjament mit-timijiet li interessawna bejn Tottenham u Pacos Ferreira. Doppjetta ta' Hurricane tpoġġi lil Spurs f'pożizzjoni tajba li jikkwalifikaw għal din il-fażi. Qed nara diversi kummenti wkoll Melkin Fjord fil-Bjanko ħadd ilagħbu bla tifiża min se jilgħab bejn Cabral u Militaw. Ir-risposta ta' fil-Bjanko hija bingħajr defense jirbħulhom. Naħseb li Melkin Fjord huwa xi partitarju ta' Juventus apparentement għaliex ukoll qallu tal-vekja sinjora. Insomma, nimxu issa għal gruppi li jmiss darba nerġa' niġi għalik Patrick ħalli nitkellmu ftit fuq il-gruppi tal-Ġermaniżi. Għandna l-iktar Borussia Dortmund ġew fuq il-karta fl-iktar grupp bilanċjat, grupp C, flimkien ma' Sporting Lisbona, Ajax u Besiktas. Red Bull Leipzig illi belaw id-derbi tax-xejki bejn Paris Saint-Germain u Manchester City. Fil-waqt illi din opinjoni tiegħi Wolfsburg fil-grupp G biftit fortuna jistaw jew ma jistawx jagħmluha għal fażi li jmiss wara li ġew ma' lil Sevilla u Red Bull Salzburg. X'tista' tgħidilna fuq dawn il-gruppi? Kull ma se ngħidlek biss il-Paris Saint-Germain ma nitkellmux fuqhom persa xi tkun bat għandna domanda finali fuqhom. Nillimitaw fuq il-gruppi. Alright, fuq l-ewwel grupp huwa grupp illi minn ma jżommx magħhom ukoll irid jarah bil-fors għax tant huwa interessanti li tara Man City, PSG u Leipzig fi grupp wieħed. Il-Bruġ naħseb huma wisq l-isfel. Eżatt, wisq l-isfel minn daw it-tliet timijiet. Forsi Man City u PSG qegħdin maqtuwajn naqra lihom, però Leipzig dal-aħħar sentejn rabbew naqra esperjenza. Allura naħseb illi ħajatu logħba l-tnejn li huma. Jiena naħseb illi bil-squad li għandhom il-PSG ma jgħaddux minn dan il-grupp, naħseb jew ħajkun hemm is-suwiċidi, jew ħajspiċċaw x'imkien fid-Dubaj executed għax il-president tagħhom Tom Squad issa li toppu. Il-Man City għandhom l-esperjenza u għandhom ukoll ir-rabja li dawn għadhom qed jiġru wara din il-famuża tazza. Ġifieri kif huma wkoll il-PSG. Ġifieri dawn huma ġixtimijiet li nefqu ħafna flus u bażikament wasal iż-żmien dan il-flus jiġu konvertiti fl-uniku kompetizzjoni li huwa jimmiraw għalija da minn qiegħed f'dak il-livell. Nerġa' ngħid, Man City PSG stra favoriti, però Leipzig ġifieri ħajtuhom logħba dawn m'għandhomx jitilfu, huma tim tajjeb ġifieri u stabbilit. Jien naħseb jiddependi naqra x'kien hemm naqra jdud fuq wieħed mill-midfielders tal-Leipzig illi jista' jiġġojni għall-Bayern li huwa Sabitzer. Sabitzer huwa importantissimu għall-Leipzig, jekk jitlaqu naħseb ikunu ddajfu mhux ħażin f'nofs il-ground. U jgħat fl-aħħar sena tal-kuntratt, ġifieri dan l-element barra l-ismijiet li jista' jkollu influenza fuq il-Leipzig. Mingħajr ma ninsew ukoll il-possibilità li City jistgħu jieħdu Ronaldo wkoll, Ekku, jiena m'għandi xejn kontra Ronaldo, ta' ġifieri meta semmejt li għalija 30 miljun huwa kull trid li tridux. Le, ma mhux għax ngħid li rrid, jiena sempliċement jiena l-ambjent tiegħi huwa Ġermani u Ġermaniż taf kif huma fuq finanzi, jridu jżommu l-bilanċ dejjem, unlike il-Premier League u unlike l-Ispanjoli l-kbar.
Ġifieri il-mentalità hija totalment differenti. Allura fuq hekk biss ibbażajt li 30 miljun għax naħseb li jekk tixtrih 50 miljon ir-Ronaldo fl-ewwel sitt xhur 50 miljon kun ġibthom flokkijiet biss. Bħalma ġara meta mar mal-Juventus, ġifieri apparti l-element ta' prinċipali huwa teknika u jekk jibqa' fit ta' huwa plejer li huwa fit ħafna, jibża ħafna għall-element fisiku tiegħu, allura jista' jtik huwa gamble li jista' joħroġ dok tajjeb ħafna. Għandu l-grupp ieħor fejn Sporting Lisbon, Borussia Dortmund, Ajax u Besiktas. Naħseb dan huwa grupp miftuħ. L-uniku tim li qed nara aktar batutu għal Besiktas. Però naħseb li l-Borussia Dortmund għandhom jirbħuh mhux faċilment, imma ngħidu hekk ikunu konċentrati jiġu l-ewwel f'dan il-grupp. Vera li qed tgħid inti fuq il-Besiktas biss parzjalment ma naqbilx miegħek minħabba l-fatt illi fit-Turkija il-pubbliku Tork kapaċi jagħmel l-atmosfera waħda taħraq kif forsi. Imma dan l-aħħar il-klubs ma tantx hemm xi suċċessi u mill-klabs Torok, jiġifieri isu naqas dan l-element li fimni dejjem ikun hemm. Ma nafx il-kwistjoni ta' Covid kif qegħdin it-Torok hekk humiex il-grounds miftuħin. Per eżempju il-Ġermanja kkapjati sa 25,000 fil-grounds, ġifieri dak jaffettwa fl-istess ħin 25,000 mhumiex ftit. Imma ma nafx fuq dis-sitwazzjoni jekk ikunx hemm il-grounds mimlijin bħalma hemm l-Ingilterra pereżempju, il-grounds ġew mimlijin, allura s-support ħajkun tajjeb ħafna u jagħmel differenza għall-plejers ukoll jagħmel differenza. Però narġa' ngħid, Borussia Dortmund naħseb u Ajax hekk ikunu fit-top tal-kondizzjoni għandhom jgħaddu, mhux qed narmi l-Sporting Lisbon għax il-Portugiżi tajbin ħafna, speċjalment home. Però naħseb dawk it-tnejn huma dik it-tikka aħjar mill-oħrajn. Jiena naħseb l-aqwa tim f'dan il-grupp huwa l-Borussia. Jekk jilagħbu tinsux il-qudiem x'għandhom. Ġifieri jekk għandhom probabbli l-iktar plejer li jiswa flus bħalissa jekk inti tara minn irid jixtrih. Però huwa tim komplut ukoll ġifieri jaf ikollu id-dufett tal-Borussia jaf ikollhom dak il-lobit laqas jintarfu fil-ground. Isom jisparixxu. Però naħseb fl-Ewropa mhux ħażin. Bħalma kellhom is-sena l-oħra għaddew, naħseb dis-sena jarġgħu jgħaddu faċilment. Mbagħad hemm il-grupp. Wolfsburg lil Sevilla u Red Bull Salzburg, grupp G. Issa dan l-istess huwa fuq l-istess livell fis-sens li huwa bilanċjat sew. Mhux qed nara l-ebda tim batut. Il-Wolfsburg kellhom staġun tajjeb is-sena l-oħra. U spiċċaw it-tielet meritatament fil-Bundesliga, ġifieri u ġabuh billi rebħu l-partiti kruċjali li kellhom fl-aħħar. Ġifieri qegħdin ħaj l-iskwad hija stabbilita u ma mdorrin ilhom 3 snin jibdu dan it-tim u ma stabiliti jilagħbu flimkien. Ġifieri nħoss li ħajatu logħba lil kulħadd. Sevilla u lil huma Champions ta' Franza. Però ma naħsibx li għandhom biżejjed esperjenza biex għalkemm kienu sejdiet fuq, ġifieri ma naħsibx għandhom dik l-esperjenza li tista' tgħinhom ikunu daqshekk deċiżivi f'dan il-grupp. Għax għandek Sevilla li għandhom Sevilla huwa ġurdin fl-esperjenza fl-Ewropa, ġifieri dawn ġrieden u bħala espressjoni ta' ġifieri li huma wise u huma tim diffiċilissimu biex terbaħlu speċjalment anke away huma b'sodi ħafna. U Salzburg naħseb huwa tim li huwa għalkemm huwa tajjeb fl-istess ħin m'għandux dik is-stoffa ta' Champions League. Ġifieri qed nara minkejja li l-Wolfsburg kienu r-raba' sidit, il-Wolfsburg u Sevilla għandhom ikunu tikk iktar favoriti. Huwa pronostiku naqra żgħar ta' x'isni qed narmel il-lil, imma naħseb illi bej dawn it-tnejn, issa mbagħad jew naqaċċad jew tgħidu kemm jinbrafu sitt xhur oħra, ġifieri dawn huma affarijiet illi dan li l-futbol mbagħad fil-pitch se tirbaħ, ġifieri u sorpriżi bħalma nafu dejjem ikun hemm. Il-grupp tagħna bħalma diġà għedna u ġifieri. Tal-Bayern diġà tkellimna, se jkollna niċċaqilqu ftit ukoll dejjem nafx jekk għandek xi kumment fil-qosor minħabba l Sevilla f'dan l-aħħar grupp. Sevilla li nixtieq ngħid fuqhom ħadu lil reklamela kellu ġiex lobiet. Jekk min se jeżbal waħda minnhom doppjetta u l-aħħar logħba rebħilhom il-logħba
fl-aħħar ħin. Jien għalija kien akkwist tajjeb, Erik Lamela. Sevilla tim kompetittiv ħafna. Fil-lig Spanjol xorta naraħħom naqbatuti xin jaslu għall-lob li jkun deċiżiv. Bil-bqija fl-Ewropa. Antipatiki ngħidilhom jiena, dejjem antipatiċi biex terbħilhom. Eżatt, fl-Ewropa tim differenti. L-aħħar grupp li ser niddiskutu huwa dak li jien qed inqis bħala il-grupp tal-mewt, grupp B fejn fih kif qegħdin taraw għandna lill-Atletico Madrid, Liverpool Football Club, Porto u Milan illi rritornaw bil-briju wara diversi snin barra mill-Ewropa billi nistgħu ngħidu hekk belaw un ġirone di ferro kif jgħidu t-Taljani. Krissu Damien, taħsbu li Liverpool u Atletico jistaw jaddu minar problemi jew taħsbu li il-Milan jistaw jgħidu tagħhom jew il-Porto? Bla problemi, żgur mhux ħajgħaddu għaliex palma attent da l-iktar grupp diffiċli ma kull minn kien ħajġi kontra l-Milan naħseb jiena fil-pot for kulħadd li jevita l-Milan. Jiġifieri. Bħal grupp tal-United nara l-Liverpool l-aħħar f'dal-grupp jiena nerġa'. Imma titkellem minn qalbek imma. Ejja, lejla dik ix-xewqa. Imma milli hemm kollha timijiet il-Porto tim qiebes ħafna biex tilablu. Chelsea l kalloba li tilfu Champions League kienet kontra l-Porto home. Ħalli kienu reppu away tnejn xejn. Imma il-Porto home dejjem il-Portugiżi timijiet antipatiċi biex tilab magħhom għaliex jaħlu l-ħin, jaqgħu idummu biex jitilgħu, they know masters of trickery. L-Atletico huma l-Atletico, ma nafx għamlu x'akkwisti dis-sena nkun onest l-Atletico ma nafx issaħħux, imma kienu tim tajjeb li għandhom coach tajjeb ħafna, u l-Milan għandhom tim żagħżugħ, għandhom il-ġiru issa, li mdorri jelab l-Ingilterra u sejjer tajjeb, jiġifieri da huwa l-iktar grupp qiebes li hemm għax hemm l-Atletico u Liverpool xorta jibqgħu it-tnejn favoriti, imma definitely maħniex ħanarawhom it won't be an easy passage. Imma Atletico Madrid ħansemmi Simeone. Simeone għandu loba waħda jekk tfalli l-option A m'għandux option B bil-fema tiegħi. Jekk imur l-ħażin option A, option B m'hemmx. Dejjem hekk kien jiena fil-fema tiegħi. Ħalli nsaqsik domanda Damien. Kemm taħseb illi l-esperjenza ta' plejers bħal Giroud u Zlatan Ibrahimovic tista' tgħin il-Milan f'din is-sitwazzjoni antipatika? Mela, Ibrahimovic jgħad barra inġert palissa. Eżattament, imma l-influenza tiegħu fid-dressing room. Ma qed isir injury prone Ibrahimovic ma taħsibx Antonello. Le, dik veru li qed tgħidu intom, imma xorta naħseb illi l-esperjenza tiegħu fl-iskwadra l-inqas fid-dressing room saħħa ma jistax jilgħab. Ibra u ġiru nafu x'inhu qudiem il-lasta jien għalija wieħed mill-iktar strikers underrated. Xina li għodden l-lasta isib ballon dejjem. Pero li għal-Milan l-ikbar akkwis kien Brahim Diaz li jgħad forma tajba. Dik hija naħseb l-iktar akkwis li għamlu l-Milan. Ifimma, Ibra kif qed jgħid Patrick qed ikun injury prone ħafna, tifhem għandu 38, naħseb issa jekk mhux 39. Dis-sena jala 40. Dis-sena 40, terġa' se żbaljat jiena. Hemm aħna li għandu esperjenza u xofrilek. Tajjeb wisq, mela. Wasalna issa għal moment fejn il-membri tal-panel li qed jirrappreżentaw 3 clubs differenti kif qegħdin taraw fil-grafika. Bayern Munich Fan Club Malta, Chelsea Supporters Club u Real Madrid Supporters Club Malta
ituna ftit l-aħbarijiet li għandhom mill-klabs rispettivi tagħhom għal daqstant issa nitlob lil panel jista' jibda Chris u mbagħad Damien u mbagħad Patrick biex ukoll tuna ftit l-aħbarijiet mill-klab rispettiv tagħkom. Chris, qabel ma nibda qabel ma dik il-mikrofonu nixtieq li noħdi l-okkażjoni wkoll biex insellem u nawgura lill-President tal-klabb tagħkom, Richard Mikallef, li sbaħ xewqat feluq żmien u għada. Richard, jekk qed issegwina awguri u nispera li jkollok ġurnata mill-aqwa b'dak kollu li tixtaq qalbek. Għannom taħija nirringrazzjak. Bħala klabb iċ-Chelsea dis-sena bl-akkwist tal-Lukaku bħalma fil-bidu ħossuna that we are the complete team issa. Għandna team tajjeb, għandna coach tajjeb ħafna. Daħal flok Lampard li kienet diffiċli għax leġenda kbira kulħadd taħobbu Lampard u meta daħal kulħadd jisu ħadu fuq dem id-dar semmissa kulħadd taħobbu lil Tuchel. Għandna skwadra tajba ħafna, għandna pankina tajba ħafna, għandna sinsla tat-tim tajba għandek goaler tajjeb, għandek il-center half, għandek il-Thiago Silva, midfield għandek il-Kante u Jorginho li onestament jiena għal-bidu meta taħt sa Rivera u anke ħafna supporters ma kux jagħmlu il-Jorginho, hemm set naraw il-valur tiegħu. Bħala Chelsea Supporters Club Malta? Chelsea Supporters Club Malta ovvjament effettwati bil-Covid bħal kulħadd. Il-klabb kien magħluq, issa rġajna bdejna nifsku il-klabb tagħna il-Mosta ovvjament bil-protokolls kollha tal-Covid u għamilna organizzajna għax-Champions League Final u issa anke Super Cup organizzajna ġiex events ikla seated u ħadna gost ħafna u kellna konkorrenza tajba ħafna, speċjalment għal-final għax konna xi design ruħ. U bħalissa mixin naqra bil-mod għax ovvjament għal kulħadd il-Covid hekk. Issa nerġgħu nibdew hopefully nkunu nistgħu insifru u naraw xi lobiet. Imma il-klabb reġa' jisna bdejna qed nippruvaw nirranġaw ftit il-premises ukoll, imma kollox naqra on hold għalissa. Eżattament. Patrick, Bayern Fan Club Malta? Sfortunatament, kif bdiet il-Covid konna għadna kemm lanċajna numru ta' attivitajiet li kellna frasna biex niċċelebraw fit-2021 is-sena li qegħdin fiha l-20 sena tal-mitwaqqif tal-klabb tagħna. Imma kif jgħidu l-Covid biddel kollox mhux lilna lid-dinja. Kenna xi avvenimenti vera sbieħ li konna qed nippjanaw għal xejn nsemmihom għax ovvjament bir-restrizzjonijiet tal-Covid kellna nikkanċellaw kollox. Ġifieri di xi ħaġa li weġġatna fis-sens għax kellna nagħmlu nobdu bħalma jobdi kulħadd individwali għaqdiet u kollox. Il-fatt li konna magħluqin kienet daqqa kbira għalina, speċjalment li konna magħluqin, anzi konna dak iż-żmien konna naqra miftuħin bil-limitations. Meta l-Bayern is-sena l-oħra ħadu l-kompetizzjonijiet kollha pratikament. Imma b'xi mod insomma konna miftuħin, kellna limitation ta' 20 ruħ fil-klabb, anki għal bajna navvanzaw wasalna final u ħadna Champions League. Ġifieri din dawn huma affarijiet li din mhux tagħna ta' kulħadd, ġifieri kellu jgħaddi minnha, inkluż il-fatt li jkollok elementi bħal titħallas il-kera u inti magħluq. Ġifieri dawn huma affarijiet li kollok tgħaddi minnhom u qatt ma stennihom. On a positive side, qed nisperaw li sal-aħħar tas-sena taf inti d-direttivi jafu jinbidlu għal inqas nagħmlu avveniment wieħed biex niċċelebraw l-20 sena. In the meantime, minn naħa tal-klabb bil-Ġermanja li għandna kuntatti tajbin ħafna, dawn informawna wkoll u nixtieq nuża naqra biex inħabbar għall-programm tiegħek. Illi tickets ħajkunu available għal fan clubs xorta biex nitelaw naraw il-Bayern, pero ġew limitati għal 10 biljetti għal kull logħba, ovvjament jekk inti tkun tridhom. Minħabba l-Covid ikunu maqsumin jew tasel 2 jew 4 jew 6 jew 10. Ġifieri inti l-ordni dejjem iridu jsiru hekk.
U dana supporters qed jisimgħuni ġifieri s-soltu proċedura ħna najmen li gdwonna fuq u mbagħad immexxuha maħna għall-inqas il-ground infetaħ. Il-Ġermanja by the way huma kkeppjati il-grounds għal 25,000. Ġifieri anki il-Bayern huwa 75,000. Inti għandek minn għalija nofs il-ground imma nofs il-ground jekk inti għandek 50,000, ġifieri jiġi 25,000, jekk inti għandek iktar xorta 25,000. Tista' tdaħħal supporters. Ġifieri għandna pożittiv saqalina bdejna niċċaqal u f'dak li huwa issa supporters li min irid jitla jara l-lob tal-Bayern. U fl-aħħar nett nixtieq nafżaw li għandna laqgħa ġenerali dalwaqt fis-17 ta' Settembru fis-7 ta' filgħaxija, ġifieri biex uffiċjalment nillanċjaw l-istaġun 2021-22. Pija l-instajt il-supporters s-soltu jikkuntattjawni minn irid xi ħaġa fuq li għandha x'taqsam ma' Bayern sija barra u sija lokali, anke jekk iridu jixtru xi merchandise jew hekk is-soltu jafu minn fejn jikkuntattjawna u mmexxuhom aħna. Damien? Rigward is-season tagħna, ħadna l-Ancelotti lura, l-unika acquist issa għalaba, n-nuqqas ta' Varane Ramos, għandna lil Nacho u Militao li se nippruvaw ikunu huma flokhom u nisperaw u nittama' fuq Mbappé. Però għalija l-aqwa plejer li għandna huwa Benzema. Supporters club lokali. Rigward is-supporters club lokali, inna niltaqgħu mill-2012, però kif semmejtlek l-ewwel aħna maħniex klabb uffiċjali. Bħala premises tagħna m'għandniex dejjem inbidlu, dan l-aħħar konna niltaqgħu l-Ħamrun. Dejjem qegħdin nikbru ftit biex xi darba l-ħolma tagħna issir realtà li nsiru uffiċjali dirett ma' Madrid. Min rid jikkuntattjana fejn iltaqgħu Real Madrid Supporters Malta hija l-page tagħna. Anka rigward biljetti għandna l-biljetti, għandna kuntatti wkoll. U nħeġġu iktar supporters ta' Real Madrid jiffollow jawna. Tajja pwis, mela, l-aħħar domanda, is-soltu nitlobkom il-previżjoni tagħkom fuq min se jirbaħ il-Champions League, eċetera, biss din id-darba ħana mela punt differenti. Ħafna huma dawk il-partitari u opinjonisti illi ishom qed jagħmluha fatta illi din is-sena Paris Saint-Germain ser ikunu qegħdin jirbħu din il-kompetizzjoni bejn l-istedel li xtraw, l-iskuża li xejk tal-Qatar u t-tazza tad-dinja, eċetera, eċetera. Intom, mela, id-domanda ħansaqsi lill-panel issa hija din. Intom taqblu ma daw il-kummenti li Paris Saint-Germain żgur se jirbħu Champions League, jekk iva għaliex, jekk le, min taħsbu li se jkun iċ-Champion tal-Ewropa f'Mejju li ġej. Nitlobkom biss biex iżommu fil-qosor għax il-ħin wasal biex jiskadi. Manchester City għalija. Domanda tweġiba diretta, Chris. Iva, għax kienu veċin is-sena l-oħra u it's the holy grail għalihom issa. Tajjeb wis, min se jitfa' rasu l-ewwel? Damien, Patrick? Damien. City. Patrick, l-ewwel kont qed tipprova titfannar. Għax jiena jħarquni l-affarijiet, mattilkom il-background tiegħi huwa mill-lat Ġermaniż. Il-pagi li qed iħallsu l-PSG huma totalment barra l-financial fair play, apparti l-flus li jonfqu biex jixtru l-players. Jiġifieri għadni ma nistax nifhem jien kif il-UEFA tippermetti dawn l-affarijiet isiru li ma loopholes qed jintużaw and whatever. Għax ovvjament qed jintużaw il-loopholes biex jiġu bypass il-financial fair play. That being said that, l-squad li għandhom il-PSG huwa fenomenali. Issa, jekk se jirbħu Champions League huwa xi ħaġa oħra, għax inti tfalli partita u daqshekk, you're out. U huma jafu sew għax dejjem hekk jiġri, ma qatt ma kellhom xi squad li ma kienx kompetittiv. Ġifieri jiena ma ngħidx 100% PSG. L-ħabib tiegħi li hawn fl-iskrin taħti, Chelsea jirnexxilhom jirbħu Champions League u jimprovjaw l-squad. Ġifieri għandhom xi ħaġa li kienet nieqsa, mela sena l-oħra b'dik xi ħaġa nieqsa ħadu Champions League.
dis-sena ħajsolvu ħafna Werner huwa plejer kbir jekk ikollu striker pur miegħu. Werner fi staġun deledenti għamel l-iktar assist ta' Chelsea. U jekk ikollu l-pressure mhux fuq he's a totally different player. Ġifieri naħseb Werner ħajiswa minħabba l-fatt li xrajtu dak l-element li kien hemm bżonn biex għajmin palma solvejtu l-problema tal-goaler. Il-problema li Werner jiena mhux ħajlab ħafna, għax mhux ħajlab il-Mount. Temmen li tazza tibqa' Londra Voldiri, Patrick. Onestament, jekk ikolli nilab u ninsa l-Bayern, ġifieri nitfaħħa fuq Chelsea. Interessanti. Għandkom ikla kollha tas-supporters club tal-Bayern mistednin jekk. Mela, jiena biex xinalaq ma nemminx li Paris Saint-Germain se jieħdu Champions League minn kejja kollox, minn naħseb li ser baħa naqra jibsa jiena ma neskludix. Is-City domanda aħna rispondejna, issa trid tgħidilna int, Mur mhux il-United ħalli ħajġu ħaġa oħra. Ma neskludix is-City imma jekk it-trasferimenti fis-suq jekk għal-mod tal-kelma Real jalqu għal Mbappé considering l-esperjenza li għandu Ancelotti, nirridu nikkonsidraw ir-Real Madrid ukoll. Titqis is-sena l-oħra konnem semifinal ukoll. Eżatt. Naħseb Mbappé jsolvi problemi u nafu kif ikun Mbappé ma' Benzema. Ekku. Fil-fatt semmejt punt kruċjali għax għatfadal il-players jridu jinxtraw u għak. Għajut Lewandowski jessir ma' Liverpool jew ma' City. Issa immaġina Lewandowski ma' Liverpool jew ma' City. X'differenza tagħmel u ġifieri. Ovvjament nitkellmu sa issa ħna, imma jekk se jkollkom torbtuni bażla diffiċli, Le diffiċli għax hemm level kbir. Jiena ħammura l-outsider u ngħid għad-direttura ħan irriskja u ngħid Real Madrid jiena. Imma ovvjament Nostradamus minix għal daqstant ma nemminx li ser naqta. Hemm xi ikla l-Antonello jew jekk tirfuha. Mela, grazzi lil Damien il-Krissu lil Patrick tal-li kienet diskussjoni l-iktar interessanti u mexxejja l-lejla. Kif ukoll grazzi lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Nħeġġukom biex tużaw is-servizzi tagħhom il għaliex jekk tużaw is-servizzi tagħhom indirettament tkunu qegħdin tgħinu wkoll lil nata Antonello Sports Blog. Il-ġimgħa d-dieħla il-programm l-intervista huwa maħsub illi mill-istilel ta' Champions League imur għal ħansejħula hekk realtà naqra iżjed modesta ma li rridu nirrispettaw xorta waħda li hija il-BOV Challenge League fejn din id-darba nippruvaw nipprevedu t-tieni kampjonat tal-futbol lokali għall-istaġun li ġej. Jekk dan il-programm ma lħaqtux mill-bidu, infakkarkom ukoll illi minn hawn daqsija oħra ser ikun qiegħed fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube għal daqstant segwu hemmhekk ukoll u tinsewx tinkitbu fuq dak l-istazzjon ta' YouTube għal ikun hemm diversi kontenuti fil-fatt il-ġimgħa li ġej. Ukoll ser ikun hemm żewġ videos li huma l-video tal-logħba tal-Inter kif ukoll il-ħadd il-video tal-Grand Prix tal-Formula 1 tal-Belġu, apparti li tkomplu segwuna fuq il-paġna ta' Facebook fejn jienu t-tim tiegħi illi minn hawn nixtieq insellmilhom u nirringrazzjahom ser nkun nżommukom aġġornati fuq dak kollu li jkun qed jiġri fit-tmiem il-ġimgħa. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jien Antonello Abela ma tfadalli xejn ngħidilkom ħlief insellmilkom. Grazzi tal segwejtuna u appuntament għal programm li jmiss il-ġimgħa d-dieħla. Ħudu ħsieb. L-intervista ġiet wasla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty.